Wara snin ta' diskussjonijiet u pjanar li nara l-binja tal-Parlament lesta tnissel fija taħlita ta' emozzjonijiet ta' ferħ u sodisfazzjon iżda anke niket għaliex issa il-proġett m'għadux tiegħi iżda sar ta' kulħadd. Dan kien kliem Renzo Piano wara li żar il-binja tal-Parlament il-ġdid għall-ewwel darba minn mindu tlesta sabiex jiftaħ l-eżibizzjoni tiegħu li tur il-partijiet differenti tal-binja. Fil-kummenti tiegħu Piano saħaq li l-element prinċipali tal-proġett kienet it-trasparenza u l-aċċessibilità għal kulħadd. The sense of transparency of the building, because when you make a new building in a old city like Valletta, if you get in the city in a kind of arrogant way, like this, then you become aggressive. But this building in some way flies. It doesn't touch ground. So it's giving visibility to the rest of the city. Piano saħaq li huwa kuntent bix-xogħol li sar b'dedikazzjoni u perfezzjoni u ringrazzja lill-gvernijiet suċċessivi tal-kooperazzjoni li dejjem sab l-uffiċċju tiegħu. Iżda mhux tal-istess fehma kien l-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia li fl-intervent tiegħu sostna li minkejja li l-binja hija waħda estetikament sabiħa xorta qatt għandha problemi. Skontu, ix-xogħol għadu mhux lest. Ma nistax jiena bħala biex ngħidlek b'responsabilità parlamentari fl-ogħla soluzzjoni li kollu oġġetti li suppost tlestew u li għadhom ma tlestewx. U allura qatt nesiġi illi mhux biss inkun naf min għamel ix-xogħol, imma li kollu garanzija fuq ix-xogħol. Xi ħaġa li sallum fuq kollox għadni m'għandix. U għalhekk kien fil-diskors tiegħi il-Perit Piano li ovvjament huwa onorat bil-preżenza dell-eżibizzjoni fl-ħaqq li sakemm tispiċċa l-eżibizzjoni. Fit-tliet xhur li ġejjin nispera li dawn il-problemi jiġu indirizzati. Farrugia ddeskriva l-binja bħala waħda li ġabet kontroversja kbira fil-pajjiż iżda stqarr li n-nies qed taċċetta l-bidla tant li s'issa kienu eluf dawk li żaruha.